Wara l-Sindku tal-Gżira Konrad Borġmanxe rreżenja mill-Partit Laburista għaliex fi kliemu stess ma felaħx aktar, kien hemm tlikka żgħira ta' nies illi għajruh traditur. Bis-Sindku nnifsu jispjega kif matul is-snin il-Partit Laburista inbidel u ma baqax bit-twemmin soċjalista tiegħu li jaħdem għaż-żgħir u għalhekk ma kellux triq oħra li fli jirreżenja. B'reazzjoni għal dawn il-kummenti minn partitarji Laburisti stess, Konrad Borġmanxe ħass li kellu jippubblika l-aħħar messaġġ li bagħat lill-Prim Ministru Robert Sabela fejn fl-aħħar jiem għal ħabta ta' nofs il-lejl Robert Sabela stieden l-eks Sindku Laburista għal kafè sabiex jiddiskutu l-ittra tar-riżenja tiegħu. Dan wara li Borġmanxe kienu ilu xhur sħaħ jiġi injorat bil-Prim Ministru jażel li jkuntattjah issa f'nofs il-lejl u 11 minuta. Fil-messaġġ tiegħu mibgħut lill-Prim Ministru s-Sindku tal-Gżira li llum sar Sindku indipendenti, insista li jkun aħjar li kieku ssir diskussjoni bis-serjetà dwar ċertu kwistjonijiet li qed jonqtu direttament lin-nies u li qed ikunu ta' detriment għall poplu Malti milli jiddiskutu l-ittra ta' riżenja tiegħu mill-Partit Laburista, bħal pereżempju il-permess dwar il-proġett tal-ġnien fil-Gżira, il-liġi tal-familja u numru ta' suwiċidi li qed nisimgħu bihom ta' kuljum f'pajjiżna. Konrad Borġmanxe insista li fl-aħħar xhur għajja jistħaqu jiġru wara l-Partit Laburista sabiex issir xi ħaġa, iżda sallum il-ġurnata ma sar assolutament xejn minn dak li kienu tkellmu dwaru. Evidenza ċara li Abela jitkellem biss u ma jħux azzjoni. Fl-istess post fuq il-medja soċjali Konrad Borġmanxe insista li hu ma rreżenjax biex jakkwista xi ħaġa mill-partit iżda għamel li għamel għall poplu Malti u Awċi u fi kliemu dejjem ħadem sabiex il-poplu jkun jaf il-verità. Iżda sallum il-Prim Ministru għadu fil-muta għaliex qas indenja ruħu jirrispondi l-messaġġi ta' Konrad Borġmanxe.